Il-Fondazzjoni Valletta 18 nediet il-Malta Showcase. Dan huwa portafoll li se jinkludi fih lista ta' talenti Maltin. L-għanu li permezz ta' dan il-portafoll tinġibet l-attenzjoni ta' organizzaturi ta' festivals internazzjonali bit-tama li dawn jinkludu artisti Maltin. Il-portafoll 2014 sar bil-kollaborazzjoni ta' Ziguzaik, festival tal-arti għall-udjenzi żgħar li jinkludi fih l-aqwa elementi ta' talent Malti fit-teatru, fil-mużika u anke sfin. Tony Attart, id-direttur artistiku ta' Ziguzaik, tkellem dwar il-benefiċċju ta' din l-inizjattiva. Parti minn xogħol huwa li nikkummissjona xogħol ġdid għall-festival. U hija ħasra li dak li nikkreaw biss għall-ġimgħa. Filwaqt li s-suq tagħna huwa limitat u żgħir, allura parti minn natura tax-xogħol ta' kull artist huwa jara kif jista' jesporta dan ix-xogħol. Ziguzaik huwa gburi li se jaqsam dan il-proġett importanti mal-Fondazzjoni Valletta 18. U għal dan il-proġett, V18 fil-fatt issa qegħdin nagħtu kważi il-handing over tal-idea biex huma stess joffru din il-pjattaforma li preżentament qed tiġi kreata għal produzzjonijiet li kellna f'Ziguzaik għal repertorju kollu Malti li jista' jiġi esportat. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 18 Jason Mikallef qal li permezz ta' din l-inizjattiva il-Fondazzjoni se tkompli tkattar ir-reputazzjoni tal-artisti kontemporanji Maltin lil minn stutna. Mod speċjali fil-kontinent Ewropej fejn hemmhekk għandna kuntatti, fejn hemmhekk il-Valletta 2018 għandha n-netwerk saħħa u allura essenzjalment imbagħad dawn huma opportunitajiet li rridu nagħtu. Il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici qal ukoll li dan joħroġ mill-manifest elettorali tal-Gvern li jinkludi żewġ miżuri speċifiċi għal żvilupp fil-qasam teatrali. Semma wkoll l-idea li ssir emenda fil-liġi li taffettwa b'mod dirett dan il-qasam. Intant l-applikazzjoni tal-produzzjonijiet biex ikunu parti mill-portafoll 2015 huma miftuħa. Dawn jistgħu jitniżlu mis-sit elettroniku www.maltashowcase.com.